Il-Belt Valletta kella illum jgħidu lek għanda valur il-Belt, imma jena il-valur li kon nara l-Belt. Jena kont nqum fil-ħodu, anki meta bdejt naħdem, tara dawk l-eluf kbar ta' nies, mux turisti bħallum, ħadd ma jaff fejn ħajmur. Kulħadd jaff seċċet jagħmel, dak ibiħ il-gazzetti, dak għaddejbek, l-uħor serek, il-ħwienet li kien hemm il-Belt ta' kull tip. Illum hemm ħwienet, imma li f'restorants il-ċina ġewwa u l-imwejjed barra m'hemmx. Qabel tidħol ġo ħanut, anke ħanut żgħir, għandu. Kif tħares lejh l-iżvilupp tal-Belt? Iktar reċenti. Jien sinċerament ngħid, jiena Belti, twilit il-Belt, kburi li hemm Belti, però it's not my way. Illum il-modell huwa ekonomija, ekonomiku, flus, kemm se ndaħlu flus, u nsewhom ir-residenti, u l-Belt mhux il-flus jagħmluha, ir-residenti. U jekk il-Belt terġa' tqum, irridu nerġgħu nagħtu dik l-imbuttatura lill-Beltin. Għax illum inti. Kif ħaddihom l-imbuttatura? Imma ngħidlek, di ilha tiġri f'dawn l-aħħar snin. Ħafna nies xtaqu il-Belt hemm aktar minn nofs il-postijiet vojta. Issa spiċċajna li l-Belt imbijawha fil-proprjetà. Min se jbieħu jaqla aktar flus għalhekk għatlek mudell ekonomiku. Jekk inti Belti, jew it-tifel tiegħek ħajjipprova jistenna li wara li titlaq minn dik id-dar ibiħħaw biex jaqla l-flus. Jew nkell inti għandek it-tifel tiegħek tixtieq illi tikri dik id-dar għat-tifel tiegħek biex jibqa' jgħix il-Belt. Sewa. U inti tmur itkellem il-Belti ħut bħalek u jgħidlek leħi mhux għall-Beltin jew għall-Maltin, għall-barranin dik imbieħħa għax huma jagħtu l-flus. U dik hija ħażina. Speċjalment. Għandek idea ma kif titranġu sitwazzjoni bħal dik għax ovvjament l-inċentiv ekonomiku huwa kbir. Imma però naħseb il-momenti li għaddejjin għad iġibna hemm illi l-awtorità għad tagħti inċentiv. Kien hawn affarijiet li konna nitkellmu lillum qed ngħixuhom aħna, forsi tal-età tagħna, għax aħna tkellimna fihom 30-40 sen ilu, Jien għalhekk dejjem ngħid, jekk ma titkellimx ma jiġri xejn. U kultant għax tajt ħadd ma semani, jiena ġieli għatlek l-aktar sodisfazzjon li nara llum meta niltaqa' ma' xi ħadd. U jgħid li jien ma nafux da, għax tkun tafu, jgħid li jien niftakar 40 sen ilu kont daqqejt li id-diska tal-Verdi. Jew kont semmejt li hekk. Jew kont rebbaħt li hekk. In-nies ma jinsewwix. Mela tlaqna.